Persuna li għamlet ħafna ġid fiskit, mimlija kompassjoni u imħabba. Kienet deskritta direttur ta' Aġenzija Appoġġ Graziella Castillo meta s-sibt filgħodu ingħatat l-aħħar tislima fil-Knisja ta' San Publiu wara li tilfet ħajjitha it-2 7 ta' April jumejn biss qabel ma kienet se tiċċelebra eluq snina. Fl-omelija tiegħu Dun Charles Cini ddeskriva l-Graziella bħala qaddisa, mara li kienet tagħmel ħafna ġid fiskiet u li kienet aktar minn direttur fl-Aġenzija, tant illi fi kliem Dun Charles Cini fi knisja mimlija nies, Graziella kienet ukoll deskritta bħala persuna umli illi kienet tħobb u li kienet ta' għajnuna għal kull min kien jiltaqa' magħha, speċjalment dawk illi kienet taħdem magħhom biex ħajjithom issir aktar faċli. Id-direttur tal-appoġġ ġabret warajja ħafna nies illi kienu jirrispettawha u li b'xi mod jew ieħor kienu affettwati bil-ħidma tagħha u dan irrifletta fil-folla numeruża illi attendiet il-funeral sabiex ittija l-aħħar tislima. Graziella tilfet ħajjitha it-2 7 ta' April wara battalja ta' saħħa. Minkejja dan, iċ-ċelebrant spjega li fl-aħħar tkellem magħha u li kienet determinata li tkompli bil-ħidma tagħha minkejja d-diffikultà li kienet għaddejja minnha.